Ħafna nies il-Halloween li l-ġurnata dedikata għalih il-31 ta' Ottubru jassoċjaw mal-mewt jew mal-ispirti ħżiena. Ma jonqsux dawk li l-Halloween jassoċjaw ma' ġurnata jew aħjar lejl ta' divertiment u hemm oħrajn l-aktar tfal u adolescenti li saru jipprattikaw tradizzjoni tal-Halloween, it-trick or treat. Iżda peress li l-Halloween assoċjaw l-aktar ma' affarijiet makabri anke jekk bċajt, ma stajniex ma nitkellmux ma' Anton Grasso li jikteb stejjer tal-waħx. Għamilna appuntament miegħu u laqana f'daru. L-ewwel ħaġa li għamel kien li dawwarna mad-dar tiegħu biex jurina t-tiżjin tal-Halloween. It-tiżjin xejn mhux għolja, laqas musmar. Kollox għamlu ħaddieħor. Iżda Anton Grasso x'jaħseb dwar il-Halloween? Hija xi ħaġa li uritna. Ma taħsibx li iktar milli uritna ikkupjajna festa? Mhux ifhimni, kulħadd jikkopja xi ħaġa naħseb jien, xi ħadd jorġina. U tajt dan il-perjodu tas-sena jispirah fil-kitba tiegħu. Le, ma jispiranix, jiena il-kitba kienet namrata lija li qatt ma żżewwiġt. Dik l-imbuttatola li kelli fil-bidu għall-kitba bidbatti. Allura, imma l-Halloween m'għandu x'jaqsam xejn ma l-istejjer tiegħi, ma l-imbuttatura tiegħi. Issemmi Halloween u jiġu f'moħħok l-ispirti jew xi ras ta' skeletru. Insomma, fi ftit kliem dak kollu assoċjat mal-mewt, xi ħaġa li Anton jibża ħafna minnha. Nibża ħafna mill-mewt, mhux mill-mewt biss, nibża. Iżda jista' jkun hemm persuna li tiddeskrivi lilha nnifisha bħala beżżija u fl-istess ħin tikteb stejjer tal-waħx. Kontradizzjoni li jgħixha Anton Grasso. L-aħjar mod li telep il-beżat tiegħek hu billi tiffaċċjahom mhux billi taħrabhom. Fimt? Tiġi buċċ magħhom. Ma jinqatt ma rnexxieli, fimt? Amy Borch, Net News.